Sa mill-bidunet tal-laqa Michael Farrugia fisser kif tul dawn l-aħħar snin f'pajjiżna kellna kultura ta' korruzzjoni fejn jekk ma tikkorrompix ma timxix. Dwar il-kwistjoni ta' burokrazija fil-MEPA huwa qal li l-Gvern qed jaħdem biex ikun hemm tibdiliet biex blis-simplifikar tal-proċessi fil-MEPA jonqos il-bżonn li xi ħadd jikkorrompi biex jingħata permess li ħaqqu. Dwar is-simplifikazzjoni amministrattiva u ċivil, Michael Farrugia qal li diġà saru taħdidiet mad-Dipartiment tas-Saħħa, tas-Servizzi Soċjali u anki fil-qasam tal-Ġustizzja. Dan sabiex il-Maltin u l-Awċin igawdu minn proċessi ta' simplifikazzjoni f'dawn l-oqsma wkoll. Barra minn hekk qal il-Gvern ser ikun qed jara li l-liġijiet eżistenti li l-pajjiż maċ għandu bżonn ma jibqgħux fis-seħħ u minflok isiru liġijiet ġodda u aħjar. Irridu nissimplifikaw il-proċessi u rridu nkunu iktar kompetittivi minn pajjiżi oħra. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia tkellem dwar kif bħalissa għaddej ix-xogħol fuq il-liġi l-ġdida tal-MEPA li se tkun qed tgħin biex kemm jista' jkun l-applikant ikollu one-stop shop u bekk il-proċess ta' permessi ma jitwalx bla bżonn dejjem jekk l-applikazzjoni tirrispetta l-liġi u l-pjani lokali. Qal ukoll li permezz tal-liġi l-ġdida l-kunsilli lokali se jkollhom vot fid-deċiżjonijiet dwar proġetti kbar. Michael Farrugia qal li mhux se jibża jagħmel dawk it-tibdiliet li jeħtieġ li jsiru u fakkar kif dan il-Gvern mhux se jaċċetta u mhux se jibża milli jieħu xi forma ta' azzjoni kontra l-illegalitajiet. Jekk inħoss li hemm policies li huma ħżiena ħadd mhu se jżommni milli nagħmel il-policies u nbiddilhom ħalli nirranġa jiena għalhekk ġejt tutajt hawnhekk biex jiena nbiddel dak li hemm ħażin. Intant Michael Farrugia saħaq li l-Gvern mhux se jagħmel bħalma għamel gvern preċedenti fosthom l-iżvilupp f'Taslima fejn djar sbieħ mal-baħar kienu mibdulin f'purtiera ta' żvilupp. Mhux biss iżduwa fakkar ukoll fil-bidliet li qed isiru fil-politika tal-floor area ratio li permezz tagħhom żvilupp bħal dak tal-Mistra li tant qajjem kontroversja żgur li ma jkunx jista' jsir.